Fil-gżira Awċija qiegħed jinbena l-Mużew ta' Għawdex li se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'din il-gżira. 40% tax-xogħol fuq dan il-bini diġà tlesta u l-kostruzzjoni tinsab għandejja b'ritmu tajjeb. B'investiment ta' 9 miljun euro dan huwa l-ikbar investiment li qiegħed isir f'Għawdex li fih se jospita esibizzjonijiet permanenti kif ukoll temporanji. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri spjega li l-Mużew se jservi bħala attrazzjoni ġdida u unika li se tapprezza l-kultura tal-gżira ta' tliet għoliet. Se nkomplu għaddejn b'din il-ħidma ma taqtaxejn sabiex fix-xhur li ġejjin jibda mbagħad issa jitla' x-xogħol il-fuq mil-livell ta' triq jibda jidher aktar anke mill-pubbliku in ġenerali sabiex aktar il-qudiem ukoll jibdew il-proċess tal-finishings ta' dan l-istess proġett. Għal daqshu nħarsu l-qudiem għal aktar ħidma, għal aktar investiment propju kulturali. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Kulturali Jose Herrera spjega li dan il-Mużew se jagħti r-rikonoxximent għall-Wirt Kulturali Għawċi. Qed nħogost li dan il-proġett qed naħdmu flimkien mal-Ministru Clint Camilleri, il-Ministru responsabbli għall-Għawdex, x'fejn għandek Heritage Malta u għandek allura Ministeru għall-Għawdex u jidher li hawn koordinament tajjeb ħafna. Ġejna jien u l-Ministru Clint illum biex naraw fiex waxar il-sol u n-ispezzjonaw ftit u jkolli ngħid li kuntent u sodisfatt ħafna bil-rata ta' kif qed isir ix-xogħol.